il-kelma ta' Alla miktuba. Il-Bibja. Fis-sit tal-Lajkos, hekk kif tikklikja fuq il-kelma Bibja, tinfetaħlek paġna b'ħafna riżorsi differenti. Hawnhekk wieħed isib mhux biss edizzjonijiet tal-Bibja bil-Malti, inkluż l-aħħar edizzjoni li l-Aqda Biblika ħarġet din is-sena, imma wkoll b'diversi lingwi oħra, fosthom bit-Taljan u bl-Ingliż. Wieħed isib ukoll ħafna links għal tarif ġenerali, ħsibijiet, mapep u ħafna aktar riżorsi li għandhom x'jaqsmu mal-iskrittura. Fost dan kollu, tagħmin isemmi wkoll hekk imsejjaħ Dizzjonarju Bibliku, fejn il-Biblista Fader Polxi Berras jidħol iktar fil-fond fuq diversi temi li għandhom x'jaqsmu mal-istess kodba mqazza.